Tul il-jum tal-ħadd il-Power Station tal-Marsa se tintefa' darba għal dejjem. Bekk tkun twettqet waħda mill-ikbar wedjiet elettorali tal-Partit Laburista. Dan kien possibbli għaliex beda jkun iġġenerat l-elettriku mill-gass mill-impjant ta' Dellimara. Din l-aħħar fażi kienet deskritta mill-Ministru Konrad Mizzi bħala waħda importanti għal gżiritna fejn emissjonijiet tossiċi tnaqsu bin-nofs u trabijiet miċmini naqsu b'90%. Wara 25 sena ta' wediet li l-Marsa Power Station se tingħalaq, issa wasanna fil-punt fejn iva l-Marsa Power Station qiegħda magħluqa u l-cables li biex nitiek jikkonnektjaw il-Marsa Power Station mal-grid tal-elettriku se jinqataw ukoll. Dan ifisser li l-Marsa Power Station ma tistax tintuża iktar u il-poplu tal-Marsa, il-poplu tal-Ħamrun, il-poplu tal-Belt, Raħal Ġdid, il-Fgura u l-Inner Harbour Area jista' jistrieħ darba l dejjem li mhux se jibqa' jara it-trap iswed li tant kien joħroġ miċ-xumnija. L-ewwel fażi tal-eluq tal-Power Station tal-Marsa bdiet fl-2015 u l-aħħar 4 units kienu qed jinżammu bħala prekawzjoni f'każ li l-Ene Malta ikollha bżonn tużhom, bħalma kien il-każ riċenti meta kien hemm il-ħsara fl-interconnector bejn Malta u Sqallija. Issa qegħdin f'punt li dawn il-units m'għandniex bżonnhom iktar għal daqstant li se jiġri wara għada huwa li l-Ene Malta se tgħaddi ċwievet tal-impjant lil decommissioning experts li se jżarmaw dawn il-magni biex ngħidlek u fix-xhur li ġejjin jinżlu anki 3 xmieni li baqa' ġewwa il-Marsa. Fil-manifest elettorali l-Partit Laburista semma wkoll sejħa għal idea ta' riġenerazzjoni tal-Marsa biex ir-residenti jkollhom kumpens ambjentali xieraq. Il-ħsieb għadu hemm. Nitkellmu mal-Kunsill Lokali tal-Marsa u l-Kunsilli tal-Akwati biex noħorġu b'idejat li jagħmlu sens kemm għal-Marsin kif ukoll għan-nies li jgħixu fl-Akwati. L-idea tagħna huwa li din is-sajt tant importanti fil-Grand Harbour tintuża bl-aktar mod sensibbli biex il-Marsa tgawdi minn regeneration u il-proprjetà fl-Akwati tal-Marsa wkoll issaħħaħ il-valur tagħha wkoll u n-nies li jgħixu għaw gawdu wkoll.